Ekki kif ta' trasport kollu ta' zejt fid dinja jaddi mit ċentru tal-Mediterran, il-Gvern Malti ħaseb għal pjanta kontingenza biex jisalva gwardija l-ambjent fil-Pramaltin. Il-Ministru ta' Trasport Joe Mizzja għalli biex jitnaqqas il-perigu ta' sa zejt, il-Kumpanija Norveġiza Norwegian Coastal Administration li se tagħmel għamil il ta' tħaffir, intalbet ta' studju fuq l-impatt ambientali u pjanta kontingenza f'kas ba li kunem tneġisa Barra l-ammonti ta' bastimenti kbar li għaddu viċin taħna, jem buħollu għoll l-esprozzjoni taħ zejt. U allura ħna li għedin attivi ħafna s-saf dal-qasam, mux jimmet t-taran bis manki li pajizna għallura u għedin t U allura ħna t ħafna prekawzjonijiet u li ċertu pass. Il-Ministru ta' Trasport għal din se tkun l ewwel darba li l-gvernet jitlob kontrat pal dan, kif il-kontrat oriġinali ma kienx jem dan l-obliku. Il-gvern palissa qed jevalwa dawn ir rapporti Il-kumpanija se tuża ta' tħaffir li għadu kemm modernizzat u saret fuq u l-manutenzjoni kolla meħtieġa biex ikun sikur waqt it tħaffir. Il-Ministru Mizzi għallu koll il-Gvern sej kollu rappresentant tijaw fuq il-Rig biex jisegwi tħaffir u sessir preparazzjoni biex il-Gvern jiddritza l-perikli li jazistu mit tħaffir az-zejt. Bħal ma kienet l-għol darba, Meta konna ħaffirna il-bir ta' għawdex fuq l-art ta' għawdex, emmek konna għadna għamilna environment assessment għall-għol darba fuq bir. Allura darba din fil-gvern ħna qed nieħdu prekawzzjonijiet għax nemnu bis-serjetà fejn jidħol l-ambjent il għaliex l-ambjent jeffettwa ssaħħa ta' dak li jkun, għalwodnaħdhom bis u għattu bil-fatti li qed nieħdu bis-serjetà kollox fejn jidħol ukoll l-bjjed. Għal dan il-proġett Transport Malta se ma' Norwegian Coastal Administration biex isir taħriġ il-ħaddiema Maltin dwar tniġġi is miż-żejt dan huwa possibbli li jsir permezz fondi miż-żona Ekonomika Ewropea.